Is-suċċess internazzjonali Blanket Ban hija produzzjoni lokali li bħalissa qiegħda tintwera fi spazju kreattiv. Aħna ridna ninvestigaw u nkellmu ħafna nisa li għaddew minn din l-esperjenza kera. Aħna qegħdin nittamaw li din il-produzzjoni se ġġib ħafna għarfien dwar l-urġenza tas-sitwazzjoni kif inhi għaliex fil-verità hawn ħafna nies li qegħdin ibatu fis-silenzju. Il-produzzjoni li hija miktuba mill-atturi stess, Davinia Hamilton u Marta Vella, titratta liġijiet tal-abort f'Malta b'diversi intervisti u riċerka u anke esperjenzi tan-nisa. Aħna ridna ninvestigaw u nkellmu ħafna nisa li għaddew minn din l-esperjenza kera, għax esperjenza sabiħa mhijiex u deċiżjoni diffiċli ħafna biex tagħmel u biex tgħaddi minnha u ssir ħafna iktar diffiċli meta inti trid tagħmilha b'mod iżolat, meta inti trid tagħmilha fis-silenzju. Hamilton u Vella jagħmluha ċara illi l-imħabba li għandhom għal dak kollu li hu Malti ma tonqosx. Iżda qalu lil TVM News il fejn jidħlu drittijiet riproduttivi tan-nisa jħossu illi liġijiet kif huma bħalissa joħolqu nuqqas ta' libertà tan-nisa u intħil fuq in-nisa fejn jidħol ġufhom u ġisimhom. Irridu wkoll inkissru l-perċezzjoni illi n-nisa huma filgħodu jiddeċidu li ħajjagħmlu abort. Dan huwa din hija deċiżjoni li ssir f'kuntest diffiċli ħafna, iktar u iktar diffiċli meta tkun qed tagħmilha fis-sigriet ma tista' tafdal il-ħadd. Il-produzzjoni Blanket Ban li ġiet eżebita fl-Edinburgh Fringe Festival u f'Londra se tkun qiegħda tintwera fi spazju kreattiv sal-ħadd 16 ta' Marzu.